Fid-29 jum tal-ġuri fil-konfront ta' Jurgen Fenech, mixli bħala l-mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia lura f'Ottubru tal-2017, spikkat ix-xhieda ta' Matthew, wieħed mit-tliet tal-vittma. Caruana Galizia li xiet il-ħin kollu bl-Ingliż għalli ommu kienet tistaqsih biex jgħinha fil-qasam tal-ġurnaliżmu u ġieli staqsietu għal xi informazzjoni fosthom brabta ma' MacBridge u 17 Black. Xed li mid-dejta li kellu u ma kien sab xejn. Iżda wara l-omiċidju reġa' fittex u sab dawn iż-żewġ ismijiet. Tenna li kien iffissa biex jara ta' min kienu dawn il-kumpaniji, tant li mar Dubai biex jikkonferma li 17 Black kienet ta' Jurgen Fenech. Meta kien f'Dubai ma' ġurnalisti ieħor, għalli mar f'uffiċċju partikolari biex investiga u spiċċa daħal f'kompjuter kontra liġi u qabduh u qalulu biex jitlaq. L-għada l-ġurnalist li kien miegħu qajmu fil-5 ta' filgħodu biex jgħidu li Fenech ġie arrestat fix-xhieda u sostna li u ommu rridu jagħmlu investigazzjoni sieħa dwar l-electrogas, imma ma waslu qatt biex għamluha. Sa dan it-tant, l-avukat tal-Parti Ċivili Jason Azzoppardi instab ħati mill-qorti ta' disprezz war li qabad jgħajjat mad-difiża war li tqajjem punt legali u mobdix l-ordnijiet tal-imħallef Edwina Grima. Minkejja twistijiet, baqa' jgħajjat u spiċċa jingħata żewġ multi ta' 50 euro, anke wara li njora lill-imħallef li ddeskrivit is-sitwazzjoni bħala tal-waħx. Waqt li kompla jixed, Caruana Galizia tenna li kienu qed jaħdmu fuq il-kwistjoni sal-aħħar ġurnata li ommu mietet u baqa' jaħdem fuqha wara waqt li qal li ommu kienet tagħtu karta b'diversi numri tal-mobiles fosthom ta' Jurgen Fenech. Mistoqsi dwar jekk qatt iddiskutewx ir-riskji ta' din l-investigazzjoni, ix-xhud sostna li kienu determinati fuq l-istorja u rrakkonta li meta fis-sajf ommu kienet waqfet tikteb għal xahar sħiħ minħabba ħuħ u baqa' dej biha. Ingħad li wara l-omiċidju ħareġ bil-lif u ma kienx jaf irid imur lura x-xogħol. Għalli l-laptop tommu kien għand l-awtoritajiet Ġermaniżi għal żmien twil u meta dawn staqsewhom xi jridduhom jagħmlu bl-informazzjoni, infurmawhom li jistgħu jħassru kollox la darba jżommu kopji tal-materjal. Waqt il-kontroeżami tad-difiża l-Avukata Ġanella Damarco staqsit lil Caruana Galizia dwar numru ta' artikli fuq il-blog tommu, inkluż sejjer li Keith Kembri kellu kanċer li ma setax jiġi operat għalih u kien se jmut ma jdumx. Iżda x-xhud qal li mhux ċert li qalet b'mod speċifiku li kien se jmut, iżda dwar il-kanċer jiftakar. Fis-seduta ta' tnejn xedu wkoll Dr. Kenneth Camilleri li kien inkarigat mill-ifriżar tal-assi ta' Jurgen Fenech, Michael Savona l-assistent reġistratur ta' Transport Malta li ta' spjegazzjoni dwar id-dajes marbutin mad-delitt tal-aħwa De Giorgio tal-istess Fenech u l-uffiċjal tal-Pulizija tal-FCID Sean Kutajjar li kien parti mit-tfittxijiet f'Porto Maso minn fejn ġew elevati kuntratt u payslips lil Melvin Toma. Il-ġuri se jissok ta' 3 mid-9 ta' filgħodu.